serata oħra tad-Dipartiment tal-Malti. F'tal-post, fl-istess post ikollna ħafna serati, ħafna minnhom ta' tradizzjoni orali. U l-attivitajiet, għal-grazzja tal-Alla ngħid, speċjalment f'dawn l-aħħar snin, bil-ħidma ta' timijiet organizzattivi differenti, pereżempju f'ta' tradizzjoni orali, Adrian, Manuel, Michael u oħrajn, Rita. L-attivitajiet ma qataw xejn. Ħsibna li tkun ħasra jekk fost dawn l-attivitajiet kollha ma nikkommemorawx ukoll is-7 Ġunju fl-anniversarju tiegħu, però mhux fl-istorja biss imma wkoll fil-letteratura. Però se nibdew bid-disciplina storika u allura se nistieden il-Professur Dominik Fenek, id-dekan tal-Fakultà, biex jgħid il-kemmtej tiegħu u fl-istess jien uffiċjalment jiftaħ din l-okkażjoni. Grazzi. Ma nafx x'ħan nitkellem bħala storiku għax ma ħejjejt xejn fuq l-istorja ta' 6 Ġunju għal-lejla għax mill-bqija 6 Ġunju ħireġ minn hawn u nħomma minn kull imkien għaliex dal-għodu kif wasalt fil-uffiċċju iħabbat il-bib u jitfaċċa sieħbi antik Paolo Bartolom u tani kopja tal-ktieb sabiħ tiegħu l-edizzjoni l-ġdida ta' is-7 Ġunju ġara sew fis-7 Ġunju. War nofsinhar suppost kelli mmur Marej għall-preżentazzjoni ta' ktieb ieħor fuq is-7 Ġunju ma stajtx immur għax kien hemm affarijiet oħrajn. Il-bieraħ kien hemm programm fuq it-television fuq is-7 Ġunju li diversi nies hawnhekk ħadu parti fih. Għada fil-ħodu għarrit immur fid-9 ta' fil-ħodu għan Joe Dimmek il-PBS biex nagħmlu intervista fuq is-7 Ġunju. Sarat tant ċempilli Joe Pirotta biex jgħidli kif wasal fil-kitba tiegħu fuq is-7 Ġunju fil-ktib tiegħu li ħajoħroġ dal-waqt fuq is-7 Ġunju fl-isfonti internazzjonali. Il-kollega fid-dipartiment tiegħi Henry Frendo ukoll qiegħed jagħmel ktieb edizzjoni ta' kitbiet fuq is-7 Ġunju. Ġimgħa ilu kellna forum, kellna symposium tal-HAMS, tal-Humanities, Medicine and Science, parti fuq is-7 Ġunju. Ġifieri ċertament ma nistgħux ngħidu li qegħdin nittraskuraw dan is-7 Ġunju. Naħseb illi wara iċ-ċentinarju tal-miġġa ta' San Pawl f'Malta, l-iktar anniversarju illi iċċelebrajna. Fil-realtà, ħafna inqas iċċelebrajna, pereżempju, l-50 sena tal-indipendenza milli dan is-7 Ġunju. Ċelebrajnija mhux biss bl-attivitajiet, imma anki b'daw il-ħafna pubblikazzjonijiet. Jiena semmejt 4 pubblikazzjonijiet dak li naf bihom jiena, ma nafx min jaf se jkun hemm supplementi fuq il-gazzetti. Naf li pereżempju se jkun hemm supplement fuq il-Malta Independent, naf għax qalu li biex nikteb xi ħaġa, bħalma qalu nimmaġna lil ħafna nies. Il-kwistjoni tibqa' dejjem, il-mistoqsija tibqa' dejjem tirrepeti ruħha. Kemm hu importanti dan l-avveniment? Huwa wieħed minn 5 jiem nazzjonali, mhux sempliċement festa imma jum nazzjonali li poġġejnieh fl-istess livell, fl-istess pedestal tal-assedju kbir tal-indipendenza tal-jum il-ħelsien tar-Repubblika. Jiġifieri rikonoxximent ċertament tajnieh u intuh ħafna. In-nies tal-litteratura għandhom vantaġġ fuq in-nies tal-istorja għaliex in-nies tal-istorja ma jistgħux jivvintaw. U meta jivvintaw għax mhux ma jistgħux jivvintaw għax ġieli jivvintaw. Meta jivvintaw jagħmlu ħażin. Mentri fil-letteratura tista' tivvinta fis-sens mhux fis-sens ħażin li tikdeb, imma fis-sens li toħloq.
jiena ninserta nemmen ħafna fuq il-żwieġ kieku kien possibbli tal-ġrajja, tal-istorja mal-letteratura. Għaliex il-letteratura timla dawk ixqu u dawk it-toqob illi l-istorja ma timliex. Aħna l-istoriku jitkellem fuq il-7 Ġunju, fuq il-ġrajja, jista' jitkellem fuq il-fatti, jista' jitkellem fuq l-interpretazzjoni, li jista' jitkellem fuq femijiet differenti, u mbagħad jasal għal konklużjoni tiegħu jew tagħha. Imma kif jista' l-istoriku jitkellem fuq emozzjoni, pereżempju, ta' xi ħadd illi kien fil-folla u ra xi ħadd ħdejh jaqa' bid-demm ħiereġ. Ovvjament m'hemm l-ebda rekord storiku ta' dokument ta' dawn l-affarijiet, imma fil-litteratura wieħed jista' anqas jimmaġina dik is-sentiment, jista' wieħed. Jiġifieri il-litteratura din is-serata dan is-simpożjum għalkemm bdejt jiena isni ngħid illi qed ikollna wisq affarijiet fuq is-7 Ġunju, ma dan is-simpożjum għall-inqas qiegħed jagħti xejra kompletament ġdida lil mis-sempliċi analisi jew rakkont. Jien personalment għandi fema li għadha ma ċċarax fuq l-importanza tas-7 Ġunju, anki għaliex wisq nibża illi fit-tfittxija tagħna, issa mhux qed ngħid tagħna hawnhekk li qed infittxu qed niddiljaw ma' fatti u ma' analisi, imma fit-tfittxija nazzjonali tagħna wisq nibża illi hemm mhux tant irrida li nsibu eżattament x'ġara u x'ifisser, imma x'nixtiequ illi kien. Għandi amment, pereżempju, illi xi snin ilu kien hemm diskors tal-Speaker tal-Kamra tad-Deputati, tal-Kamra tar-Rappreżentanti, mingħajja kien fl-anniversarju, fid-design anniversarju tal-ftuħ tal-Parlament. U fej qal dan, ovvjament, ma jkunx kitibaw, jkunu preparaw ilu, ħejjew ilu d-diskors, qal illi is-7 Ġunju importanti għaliex is-setturi soċjali ta' Malta, tas-soċjetà Maltija, differenti ta' kull klassi, ingħaqdu għalenija f'moviment wieħed. Issa jena naħseb ħrafa iżjed minn dik, ma jistax ikollok għaliex jekk fl-aħħar mill-aħħar aħna nirrikonoxxu s-7 Ġunju bħala avveniment nazzjonali indirizzat kważi lejn il-ħakma koloniali, però fil-realtà l-irvel ta' 7 Ġunju kien indirizzat, kien ibbażat fuq ġlieda ta' klassi, għaliex wara kollox il-miri ewlenin, għalkemm kien hemm stabbiliment Ingliżi u bnada l-Ingliżi, imma l-miri ewlenin kienu ta' negozjanti, ġifieri ta' Maltin oħrajn. Volli li nixtieq li nirreżistu il-miti illi jinħolqu mingħajr ma naqqas xejn l-importanza għax wara kollox huwa avveniment uniku li ma ġarax xejn bħalu qablu u laqqas warah, imma għandna noqogħdu attenti milli nipproponu miti u indawru avvenimenti b'mod illi ikunu irrikonoxxibbli kważi minn dak li fil-fatt kienu. Nerġa' ngħid, daw xejn ma naqqas mill-importanza u mill-uniċità ta' dan l-avveniment li jekk qed joħorġu l-kolba fuqu ċertament jixraqlu dan it-trattament. Ma nżommkomx iżjed naf li l-kelliema l-oħrajn għandhom ħafna iżjed affarijiet interessanti u ċertament iżjed innovattivi minn dak li għandi ngħid.